Pajjiżna għamel kisba importanti fis-settur tal-edukazzjoni tal-matematika u xjenza hekk kif mar tajjeb fi studju internazzjonali komparattiv. Malta ħadet sehem fl-istudju Trends in International Mathematics and Science Study magħruf bħala TIMSS. Għall-ewwel darba fl-2019 fil-matematika pajjiżna kiseb 509 punti. Dan huwa 9 punti fuq il-medja internazzjonali u 13 punt fuq il-marka tal-2011. Fix-xjenza pajjiżna qabża ta' 50 punt mill-marka li kienet ġabet Malta lura fl-2011. Dan hekk kif din is-sena ġab marka ta' 496 filwaqt li fl-2011 il-marka miġjuba kienet dik ta' 446. L-istudju juri wkoll kif pajjiżna 2% aktar mill-medja internazzjonali ifittxu li jiksbu suċċess fl-istudji tagħhom, filwaqt li 21% aktar mill-medja internazzjonali tal-ġenituri huma kuntenti bl-iskola ta' wliedhom. Dan filwaqt li 10% f'rispons aktar mill-medja internazzjonali juri li tfal għandhom riżorsi u għajnuna fit-tagħlim mid-dar. Fost ix-xejriet tajbin li spikkaw f'dan l-istudju insibu 3% aktar mill-medja internazzjonali ta' tfal f'Malta li jieħdu pjaċir jitgħallmu l-matematika u jiksbu 12 siegħa aktar tagħlim fis-sena mill-medja internazzjonali. It-tħabbira ta' dan ir-riżultat saret ukoll fl-iskola primarja tal-Florjana mis-Segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Edukazzjoni Dr. Frank Fabri li stqarr kif dawn ir-riżultati huma frott ħidma li bdiet lura fl-2014. Dan huwa riżultat ta' ħafna xogħol, ta' ħafna ħidma, ta' ħafna pjanar, ta' qafas strateġiku imħabbar fl-2014 fuq strateġiji li nidejna fejn jidħlu it-tagħlim tal-matematika u t-tagħlim tax-xjenza, il-popolarizzazzjoni ta' dawn is-suġġetti. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana leqed dan ir-riżultat u stqarret li din il-kisba hija waħda importanti f'kuntest internazzjonali u suċċess għall-istudenti Maltin u Għawċin tal-5 sena tal-primarja.